Hey besties, nota ta' malajr qabel ma nibdew l-episodju, bażikament fit-tieni segment fil-aħbarijiet, waqt li kont qed nittrasferixxi ir-recording għal fuq il-playlist tqaċċat xi 30% minnu għax ma nafx intelef u software deċida jkun ħomma fuq bik. Kif kuntu ngħid dak il-ħin stajt nirkupraħ naħseb imma unfortunately it is what it is u intelef. So yeah. Imma xorta naħseb li għandna diskussjoni interessanti nsemmu ħafna punti saljenti, so xorta nħeġġixkom biex tisimgħu dal-episodju u fil-każ l-aħħar tal-aħbarijiet ġast nagħti rendikont qasir ta' l-affarijiet li diskutejna li sfortunatament m'għadux magħna. Anyway, dak kollox, grazzi, nadwa l-programm. Il-programm tal-lum huwa dedikat lil Zahra Hadid, u kien miġjub lilkom minn Winja Kor, Urban Jungle, Mr. Long Tattoo, Kim Kawki, magħrufa bħala Transylvania Tattoos fuq Instagram, Rebecca Bonacci Tattoo, u Upward Spiral Lisa. U fuq il-programm tal-lum ser niddiskutu Teżijiet, fuq it-trus u Mercury. Make me sweat, Make me hotter, make me lose my breath. make me water. Il-ħagġa li dejjem nibdew l-episodju b-musical interlude. I love it. I do. It's a vibe, to be We're honest. also exposing our talents. Verament. We have many talents. Dak it-tip, thanks Masquerade. Dak il-komment sirt naddiħ like kull ġiex episodju ma nafx. Well then, really, thank you, Masquerade. Dal-episodju for my mhuwiex talents. sponsored minn Masquerade. Um, Merħba għall-Ħass Mal-Bass 21 ġimgħa ta' dan il-crackhead agony. well, actually, I am so iktar ħabba sorry. l-hiatus. Veru, imma bħala, I guess, kwantità ta' episodji Yeah. il-ħaqna din il-marka. qegħdin- Milestone. Eżatt, bizna l-20. We How are do you so feel sorry now? You're in over advance. 20, Mr. Dr. Huss. Veru, qed ixjieħ like bil-ġimgħa da. At this point, il-ħassa tbielet m'għaddix tajba biex titfaħħala ġo Imma laqas sandwich. tista' tużar bħala fertilizzant. Exact, it's still useful. Look at me saying fertilizzant miflok demel. Interpreter tease. Xin il-kelma favorita ta'kom? Fertilizzant jew Vote down below. Insomma, qed nħoss nuqqas ta' atmosfera issa għax tant kellna mistednin f'salt tant ċo tnejn. Imma kellha tnejn wara xulxin li jisur back to back. il-crackhead action tagħhom kien qiegħed qed ikampa għal-crackhead action tagħna. Girl, il-crack Kien hemm bilanċ ta' crackhead tagħhom ma agni. bilanċjax ma tagħna għax Is-superat. Literalment, I was shocked and bamboozled, speċjalment Erika li hija tifla li tant tidher put together. Mara And then twajba she opens her tal-affari mouth. tagħha. Le, ma rridx infissira hekk, iktar li tinfissira tipo Well. ta' but in a good way, but in a good way. Il-fatt li ħana il-ħakna dak il-livell psikoloġiku fejn tista' tabel ħosta U u tifhem. naf eżattament x'emozzjoni trid twassal biha. Intom tafu x'emozzjoni rrid imwassal biha jekk le ifqu jisimgħu il-poddata għax ifisser li għadkom ma assorbejtux il-ħass u l-bass. Fil-fema tiegħi jien naħseb li kanna tal-ħadid għandha tkun emozzjoni tagħha stess. It Fl-istudji is, jiena spiss tal-bnedmin. inkun f'sitwazzjonijiet fil-ħajja fejn inħossni hekk. Dak jien meta nipprova niktab it-teżi. Girl, Dik il-brudatina maħniex tiegħi ħaniftħu dak il-ktib. Dak il-ktib ħanalquh, narmuh u naħarquh. bħat-teżi. U morru nifirxu l-irmitti għaw ximkien fejn ma morru l-ura qatt. Girl, aħna qabel ma bdejna nrekordjaw dal-episodju kont ngħid l ma sax naħseb brudatina. It was staring me right in the face. It was like, hi! Jiena rġajt ħalt biex innesti il-kors tal-masters. And if you're wondering, yes, he is demented and yes, he does need therapy. Yes, din kienet għażla konxja li għamilt jiena mill-volontà tiegħi stess. Imma rġajt ħalt għax kien għandi il-diploma postgraduatorja ta' wara sena. Li bekk nista' naħdem l-interpreting, you know, dak id-diploma. As So if it's like, diploma hija biżejjed fil-każ tagħna. Eżatt. Xin studjajt it-traduzzjoni u hija l-istess. Once you get the diploma, you can be employma. it's very bad. Anyways, I said that. Forsi dik li ktibha bħala like prologue għat-tesi tiegħi. Verament. When you get the diploma, you You get can the employma.
Oh. Għandek notification, babes. Sorry, għax il-mobile tiegħi mhux on silent. Dik is-supervisor tgħidlek biex taħdem fuq it-teżi. Ija le xaħat mix-xogħol. Mela. Okay, then thanks. L-video il-message though. Prosit. So I've done something right Amazing. for once. Ija, bħalissa jena u Sara t-nejn nipruvaw n-nestu t-teżi tagħna. Well, Sara for a longer time Listen, than I have. jiena ma kontx se nikkummenta u m'għandek l-ebda trid tikkummenta jien. Jien ġejt hawnhekk biex nikxiflek il-borom. U jien għadni kif rġajt bdejt reċentament u kompletament insejt kif nikteb teżi. Jew nagħmel qari akademiku. M'għandekx tibżon tiftakar kif tikteb teżi. Mhux nikteb biex actually għalnaqs nagħmel Li il-qari. tikteb teżi hija episodju traumatiku. U once li tispiċċa, m'għandek bżonn tiftakar. Imma issa tkun utli kieku niftakar mill-BA tipo issa jew qisni nirromantiċizza żejjed ġo moħħi. Imma jiena kont ktibt il-teżi tal-BA fi żmien tal-COVID fejn kulħadd kien msakkar ġewwa u speċi. So she really was looking you in the eye. Jiena kont ġejt lura mill-Olanda u kien dak iż-żmien fejn tiġi lura minn barra Tikwarantina ruħek. kwarantina ta' ġematej bil-fors. Allura għattaj dawk il-ġematej, speċi ġast naħdem fuq it-teżi, isu xejn mhux xejn, u vera ħassejt nintħalt f'żifna fejn kollox kienet tiġini awtomatiku. Tidħol fiha diki, jien insiba naqgħod diffiċli to get in that flow, to be honest. Anka jiena, onestament il-bira ħirnexxiel intella naqa' xogħol u għall-ewwel darba f'dal-vjaġġ ta' teżi tal-masters, niftaħ ktieb, naqra sentenza u ngħid jien xi żbadni kif qrajt. Literalment. Dik il-bira kienet l-ewwel darba fejn mekx dik is-sentenza. Well then. So I'm quite happy. Fejn qiegħda? Int neħejtu l-applaus. Le hawnhekk qiegħed. Where? Jien That's għandi for you, nuċċali ta' baby girl. vista -5, mhux inti. Ġifri suppost tara tajjeb bin-nuċċali, what's your excuse? Għax jiena suppost lami, mhux int. Imma I love how we can tell a story. It's just the soundboard. anyways, nibdew ġifri dik kienet il-brudatina Dik kienet il-brudatina tiegħi. Jiena il-ħajja akademika. Teoretikament, ġo moħħi, jiena nħobb nistudja, nħobb nitgħallem affarijiet Anka ġodda, imma meta jiena niġi niġi biex biex nisformula nagħmel, eħe. b'mod akademiku nippreżenta xogħol akademiku jien Eħe. stess f'daqqa waħda qisha l-ar Titlef ħaġa l-abilità tad-dinja li qisha f'daqqa anka waħda tispelli. tlajt. Ekku, jisni maqbut fis-seba' ċirku tal-infern. U ma nafx kif ħanoħroġ. Where are you, Dante? Dante, Alighieri, shout out to Dante. Jiena naqbel miegħek. Inħobb nitgħallem u hekk kont qed nitkellem mommi fil-fatt illum li kieku jkolli nerġa' nagħmel kors l-università nagħmlu because I like to be in the environment where I'm learning something new and asking questions and discussing. Imma mbagħad tgħidix nikteb teżi and specifically it-teżi man għax like assignment xorta jaqla li naqra qalbi but I'll sit down for 2-3 hours u nagħmlu 2500 words boom done. Effem, assignment ħafna aktar minnek ġibel imma żewġ punti fuq dan. L-ewwel net nieħu gost nara li din dal-paniku fuq it-teżi. Mhix waħdek li qed tesperjenza. Imma mifrux fost il-ġenerazzjonijiet għax hom ukoll daħlet biex tagħmel masters. U bejba, it's very crazy dak it-tip. So għal-naqas speċi nkumpatixxi li l-nifsi li minix l-unika wieħed. I know that sounds a bit selfish, imma speċi għal-naqas naf li sensazzjoni komunali, let's say. You can't be hard on yourself. Għax kulħadd tisiba diffiċli, men. Għax basically, in reality, you should dedicate your life 100% għal perjodu ta' żmien li kun qed tikteb it-teżi. U dik hija vera impossibbli. Si meta kont qed nagħmel tal-bachelors, peress li kien COVID, ma saqas biss stajt noħroġ għal avvenimenti soċjali, ma kellix xogħol dak iż-żmien, jiġifieri verament stajt nindedika il-ħin kollu għalija, imma bħalissa sitwazzjoni differenti x'qed naħdem dan fuq proġetti oħra wkoll ħajja apart ix-xogħol. soċjali li hija importanti men, like jiena nemmen li l-ħajja soċjali għandha tiġi prioritizzata x'inkella like tiġġennen. Le 100%, issa jiena nħobb inqata' ħin waħdi ta' imma speċi Ija, le, jekk ma imbagħad dik inqata' innaqa' wisq ħin waħdi jekk nagħmel titbella, ġimgħa minn xi men, ħaġa. eżatt. Ngħid naqas ikolli dik il-ħaġa fl-aħħar tal-ġimgħa fejn noħroġ mid-dar għax inkella literalment nitla fil-wires ta' moħħi. Naqbel miegħek. U t-tina punt li xtaqt ngħidu li jiena mbagħad naħseb għalhekk ħadd daqshekk gost meta tagħmel il-kors għall-qari tal-provi. Għax dak kull ma kien ċertifikat mifrux fuq ġiex semestri. U kull ma kelli eżamijiet fej kelli nagħmel qari tal-provi. Ma kienx hemm teżi jew assignments jew hekk, kien hemm assignment żejr imma ma kienx xejn ta' barra minn hawn, you know, so vera ħadd gost insegwu dak il-kors għax man kien ħaġa li vera toġobni. Nitgħallem fuq il-Malti minn fejn ġej u bla bla bla. Tuta ninqa' content fuq TikTok, but anyway. Oh, work, girl! U apparti minn hekk, speċi
kont qed nitgħallem mingħajr dik l-istennija li mbagħad ħajkolli nikteb xi Ija, proġett enormi eżatt, sostanzjat b'ħafna eżatt. referenzi bla bla bla. Jiena dik issa ħanaqleb Kienet fuq ħafna xi qas ħaġa- intimidanti. naqleb fuq xi ħaġa oħra, imma min jistudja l-arti għaw Malta fuq bażi part-time meta jkun għadu student l-iskola, arti kwalunkwe tip ta' arti, kemm jekk qed tmur tieħu lezzjonijiet ta' tpittir u tpinġija, kemm jekk qed titgħallem il-pjanu jew kwalunkwe strument ieħor, kemm jekk qed tagħmel drama bħalma konna masquerade jew stagecoach. Hemm din l-istennija li alla volja tagħmel din il-ħaġa biex taqta' naqra u biex ikollok xi ħaġa fuq xiex tiżvoga. Xorta ħad tiġi Xorta eżaminata. tagħmel l-eżamijiet. U jiena għalhekk waqaft indoq il-pjano għax meta kelli ċirka like, I don't know, 12-13. Għajjejt, man, għax kont qed imur il-pjanu u insertajt sfortunatament il-maġġoranza ta' teachers li studjajt magħhom għall-eżami biss. So jiena f'4 snin tlajt 4 grades, which is really good. I'm halfway there, jekk inkompli nitla sa grade 8 f'tem li ngħidlek. Però jekk inkompli ma nixtieqx li naħdem biss għall-eżami, nixtieq li nagħmel l-eżami tkun l-għażla tiegħi. Nixtieq li jiena jekk ħammur lezzjonijiet tal-pjanu, tgħallem ftit tekniki iva xi hija importanti, speċjalment jekk tkun trid inti li tkompli fuq dan it-talim professjonalment fejn tkun qed toħloq il-mużika tiegħek ukoll għal-mod tal-kelma, t-teorija importanti, it-tekniki importanti ħafna. Pero, I mean, there should be an element of fun to it, li jekk jiena smajt diska li toġobni u nixtieq nipprova nirrekrea fuq il-pjanu, għandi kolli l-ispazju li nagħmel hekk. U sfortunatament, kemm jien u kemm il-kuġina tiegħi, li tnejn li aħna konna nitalmu l-pjanu flimkien, għalhekk għall-istess raġuni waqafna. Bħal-antiċipazzjoni ta' eżami. Ija, għax like f'sena l-ewwel nagħmlu 6 xhur, okay, id-doq naqra at leisure imma minn fuq ktieb li tażillek it-teacher, speċjalment għax dak iż-żmien konna għadna naqra iżgħar. U ma fl-istess waqt qatta ħafna ħin tagħmel it-teorija ħalli ġib l-eżami tat-teorija. U mbagħad meta tibda tipprepara l-prattika qed tistudja l-iktar il-pieces tal-eżami. And it gets like, allura jiena dissija li qed immur nagħmel darba darbtej fil-ġimgħa wara l-iskola hija skola, either way. Ħanajdlek, jiena mbagħad l-eżamijiet min-naħa l-oħra narhom mill-entità. Per eżempju, fil-kas tal-pjano dik ħaġa li inti rid tagħmel minn jeddek għax inti toġbok speċi, mhux għax qiegħda l-iskola u parti mis-sillabuta bil-fors. Allura minn dak il-lat jisni jekk inkun naf li dieħel għal-eżami minn jeddi ta' fint dak motivazzjoni biex nibqa' nitgħallem biex ma nitażinx u li ninternalizza t-teorija. So minn dak il-lat naraħ pożittiv imma mbagħad nifhem ukoll li speċi jekk inti sempliċement dejjem tiffoka fuq eżami. Titlef naqamel gost ukoll. U tista' titgħallem mingħajr ma tagħmel eżami li naħseb di ma narfuhiex. Tista' le, 100%. Issa ejja mwarbu l-affarijiet kollha li tgħallimna l-iskola, mhux għax mhumiex importanti, imma jiena f'kull xogħol li kelli, anke meta kelli xogħol li huwa direttament irrelatat ma' dak li studjajt u tallimt l-iskola, waqt ix-xogħol tallimt l-iktar. Għax inti l-iskola ta' fil-prattika fil-prattika titgħallem, daqs kemm hawn mużiċisti li tqalmu lilhom infushom għax jisimgħu biċċa mużika u jippruvaw jerġgħu joħolqu huma fuq l-istrument tagħhom, hawn ħafna nies li huma self-taught. U dik is-self-teaching li titgħallem mill-esperjenza jew li titgħallem milli tesperimenta, inħoss li hawn Malta mhix mogħtija biżżejjed attenzjoni u importanza. U li nixtieq inżid huwa li niftakar meta konna qed nagħmlu low levels u lay levels, kien hemm criteria waħda li ma kienx tapplika għal kulħadd, kienet an optional criteria. Imma li jekk ikollok ċertu livell ta' certification f'eżamijiet ta' kwalunkwe strument mużikali, jew anke musical theatre, qishom iżidulek mal-points tiegħek, ma li tkun qatt mill-eżamijiet ta' low level jew lay level. So, ija ma tiftakarix jien għandikun ma stajċ nżidhom tiegħek għax kont wasalt sa grade 4. Għall-istrumenti jgħid jagħtma mill-teżami ta' qatt ma tal-istrumenti. Eżatt, imma kienet stajt turi wkoll iċ-ċertifikati tiegħek li akkwistajt minn dawn l-eżamijiet biex jisek tibboostja l-application għall-iskola jew għall-università li tagħżel tagħmel. Minn kelli xi kwalifika minn masquerade ma fil-verità. Naħseb niftakar din ta' ma. Le kellek tkun wasalt sa ċertu livell. Okay. Ija, kelli jew ma kellix mużajthomx, jiġifieri. Eżatt, jiena li rrid ngħid huwa li għax anke jien mużajthomx imbagħad alla volja kont taqqat sa grade 4 fil-pjanu u fit-teatru kelli xi eżamijiet ukoll. Imma li rrid ngħid huwa it really renders it imbagħad like dil ħaġa li qed tagħmilha għal gost tiegħek għax hekk tibda le idealment meta tkun qed tagħmel it-teatru jew l-mużika jew l-arti. Forsi ma tkunx tista' tagħmilha l-iskola, so tagħmilha għal gost fil-ħin li mhux qiegħda l-iskola. Erħila jew mbagħad tista'
tażel lila bħala career path. Pero, I don't know, I feel like it takes away so much from that fun experience of just experimenting with a type of art. Għaliex tibda tgħid, di anka fi żmien low levels u fi żmien lay levels tista' tgħinni, so iżid dik l-istress fuq. Hemm ħafna sfumaturi għalija għax imbagħad l-eżami tittara fiex ħajkun tisi dak l-eżami. Għax inti ngħidu fil-każ ta' strumenti jew teatru huma ikunu din l-aktar jeżaminaw mill-insnaf mit-teknika. Aktar milli il-prodott u xi ħaġa l ħadd gost. Ta' kwalità. Aktar milli ta' kwalità ma speċi fil-kastijiet tal-Masquerade meta konna nagħmlu l-eżami, ma konniex nesebixxu xogħol li ktibna aħna stess pereżempju. Kien xogħol miktub minn ħadd ieħor li aħna mbagħad nagħmlu rappreżentazzjoni tagħha u ma jeżaminaw t-teknika tagħna. Waħda mill-sfumaturi hija inti għaliex diħall l-eżami biex inti tesplora dik l-arti u toħloq tiegħek stess, jew inti aktar biex issaħħaħ it-teknika. Għax jekk hija t-tieni waħda, mela forsi l-eżami aktar xieraq. Mentri jekk inti sempliċement biex tesperimenta titgħallem għalik innifsek u tesplora dawk l-elementi kollha li joħolqu d-disciplina, mela forsi l-eżami mhux daqshekk pertinenti għalik. Jekk inti mhux ħatiffoka fuq it-teknika, mhux għax it-teknika hija ħażina, imma qed tifhem x'qed hemm bilanċ bejn jiena xirrit nagħmel versus x'issa nistenna x'ħajtejjib li l-eżami. Yes, imma jiena nemmen li biex ittejjeb it-teknika tiegħek u biex eventwalment meta tasal biex tagħmel l-eżami tmur aħjar tit tesplora, ma tistax. Le 100% jien naħseb li f'każ pereżempju tat-teatru nixtieq li hemm ħafna aktar lok biex aħna nfasslu il-prodotti tagħna stess. Eżatt. Ta' fint milli sempliċement ntellgħu prodotta ħaddieħor u ma jeżaminaw biss it-teknika. Eżatt. Għaliex anka fil-pjanu jien niftakar lek meta kont inkun qed nipprepara l-eżami, okay, nitgħallem dawn l-skills, nitgħallem dawn il-pieces, for what reason? Anzi qed niftakar to be fair, kien hemm jidhirli l-aħħar eżami li qatt kont għamilt mal-masker nafx grade 7. Jidhirli konna fassalna xi ħaġa. So minn dak il-lat napprezza li kellna dik l-opportunità to be honest. Għax again, hekk qed tisab biex nagħmel kreattività u l-mħabba li għandek inti għandek l-arti ta' fint. Għandek raġun. Jiena going back to teżi, jiena għażilt practice-based research. So I'm a bit annoyed li teknikament jien irid nagħmel żewġ teżijiet għax għandi l-practical part u mbagħad irid nikteb teżi xorta. And it's like the exploration, the product you created is deemed not enough fajnin l-Università ta' Malta. Okay. And it's quite frustrating għax li toħloq proġett mill-bidu sal-aħħar oriġinali. It takes a lot of time. Girl, jien niftakar kemm kont indannajt u kemm poġġejt sforz naf li m'għandix taqsam ta' imma meta kont għamilt il-proġett tas-sok. Jiena vera dedikajt like ruħi u ġismi għal dak l-imbierek proġett. Fuq xiex kont għamiltu? Jien kont għamilt fuq l-aħħar fuq dal-eżami naħseb li semmejt ta' l-aħħar sena tiegħi Masquerade. Okay. Għamiltu fuq il-proċess biex intelaw dik il-produzzjoni. U vera kont gburi bija, u vera naħseb li tajt xogħol tajjeb u l-fatt li ma xafejx like 30. Taħraq. Ma rridx nara kbir, imma vera naħseb li like vera poġġejt sforz fih. Ta' fint. Jien l-eżaminaturi. Għax ta' kont qed ngħid, okay, forsi like jiena f'27 u tgħid 25. 25 like mhux ħażin, vera mhux ħażin, m'għandix biex naqret. Meta tkun imma jiena nissetjen aspettattivi għoljin. Le, ma so it's like your thing that you made mill-bidu sal-aħħar. So I understand why it might have felt frustrating. It's very that. So, eżaminaturi, beware. Very that. Ċednaddu għas-segment li miss? Kemm ilna ngħidu? Kemm ilna? 19 minutes. Well then, on to the next. Mercury towers as opposed to Jupiter towers, or Venus towers, or Pluto towers, or Uranus towers. or Earth towers. In sum, Mercury towers for all your Mercury needs. Go to space at Mercury towers. Merħba lura jaqattam penġijin. U għas-sezzjoni tal-qaħbarijiet tal-lum ħan iddiskutu it-te fuq Fuq it-tuż. it-tuż. U għalmin ma deċifrax dik il-metafora ħan itkellmu dwar it-tattoos. Jien u Kurt it-tnejn Impenġijin. tattooed. Eżatt. Daqseb. Period. Grazzi tal-li naqqatu maħna għal dan l-episodju tal-ħass Se għattara mal-bass. dik tittieħed. Well, Tittieħed. qed nieħu l-opportunità meta nara ġejja lejja. Iva. Seize the day. Hekk jgħidu, carpe diem. Carpe diem. Anyway, it-tattoos, ejja ħanibdow billi nirrokonoxxu fatt.
sewwa, x'inhu dal-fatt? Li l-maġġoranza tan-nies naħseb tal-ġenerazzjoni tagħna għandhom tetu. Ekku, tetinu tetu. Tetinu tetu li qed jagħmel, just in case ma rajtux il-paid ad fuq Instagram, 3 tattoos for 60 euros. Dan mhux sponsored Minn tetinu tetu. Immeħe, so ejja nibdew bekk. And then analyze that statement and that fact in relation to il-kontest Malti fejadna nistmerru daqshekk nies bit-tattoos speċjalment fl-ambjent tal-impjek. Jiena veret nieħu gost illi Qed inqajjem dan il-punt. Qed qajjem dak il-punt, imma wkoll li l-ġenerazzjoni tagħna vera m'għandix dik l-istmerrija tpinġijiet. Mhux ovvja. Għax speċi vera mixejta barra minn hawn. U Aħna again dawn vera l-affarijiet għalina vera xi ħaġa elementari u qasbis naħsbu fiha li ngħidu okay għandek tattoos like so what now? Imma xorta speċi meta jiġu wħud minn sħabi tampari u jgħidu li ma jistgħux iġibu xi tpenġija jew hekk minħabba l-post tax-xogħol jew x'naf jien ma ħalluhomx. Ġenwinament nibda like tant drajt u jisni trawwimt f'atmosfera fejn kulħadd jiġi jqarqum minn hekk għandek tpenġija jew le. Sirt niskandalizzan qaruħi tu binajt, actually niftakar li hemm nies illi jew istituzzjonijiet ejja ngħidu hekk li għandhom daqshekk ta' problema bil-kunċett li jkollok tatu. U naħseb aktar u aktar u mbagħad nieħu gost meta f'ambjenti fejn ma nkunx qed nistenna li n-nies ikollhom tattoos minħabba dil prekonċezzjoni li għandi li hawnhekk ma jkollhomx tipikament. Jkollhom. U ngħid, wow, id-dinja ma waqgħatx, l-univers għadu għaddej, speċi x-xogħol tagħhom qed isir. Kapaċi jagħmlu xogħolhom. Can you believe it that it's not butter? Imma jiena nħoss pjuttost privileġġjat li fix-xogħol li naħdem jiena m'għandhom l-ebda problema la bit-tpenġijiet la bl-imsielet. Which is really amazing għax inti taħdem f'post uffiċjali ħafna u formali ħafna wkoll. Imma that being said jiena wkoll naħdem fil-back-end. Ija, imma xorta kind of in between għax ngħidu aħna for context jekk fejn inkun qed naħdem jiena tkun ngħidu aħna sala bid-delegati jew nies jitkellmu u aħna nkunu fuq wara fil-kabina separati biħġieġa. Tkunu moħbin, allura tistgħu tidru kif tridu. Fil-verità għax bil-piġama il-Parlament Ewropew. Tista' ħanejdlek hemm nies like jiena kont nipprova nilbes pjuttost formali fil-bidu formali ix kulħadd jaf li ma tantx. Smart cash is my vibe. Imma mat malajr tipo bdejt nara nies bl-sneakers, bdejt nara nies like jabsin veru chill. Tara fost l-interpreti vera hemm taħlita men, like hemm min jiġi qisu għadu kif qamm is-sodda u hemm min jiġi like qisu l-aktar laqgħa importanti ta' ħajtu ħer ta' ma' Barack Obama. Well, to be fair, inti rajt lil Roberta Mezzola, lil Zelensky u lil Kalush Orchestra live in the flesh. Kalush Orchestra dejjem ninsa men. Jiena kont il-Parlament Ewropew u ġast kont miex like biex imurġu l-laqa. And he just walks past Stefania herself. Stefania mamo hemmhekk kienet u kienet dik intervistata. Stefania mamo. Dawk jekk missom jibdew. Meta jgħidulek hekk tkun il-poliklinik jew hekk missom jgħidulek hekk. Stefania mamo. Infatti fuq ir-roster tal-team sheet tal-interpreting jekk inniżluli Stefania mamo. Anyway, le, ħadd m'għamel ħaġeb. Il-fatt li inti tinsa nitqajt ma' Kalux u jien kull ċans li nkolli meta nitqajt magħhom lek rajthom għaddejjin. Girl, okay? Anyway, x'kun qed ngħidu għat-tattoos. Ejja bilħaq. Ejja. Inġi li esperjenzajt like kontesti ta' xogħol fejn qalulek speċi tittaħbi l-imsielet jew tidder ċertu mod jew taħbi tattoos. Meta kont nagħlem ġo skola tal-Knisja, issa okay tal-Knisja, imma ġo kwalunkwe skola fejn qed jiġi mgħallem il-kurrikulum Malti, jiġifieri rrid ngħid mhux skejjel bħal daw fejn ġieli għallimt ukoll jiena fejn tkun qed tgħallem l-Ingliż lil barranin, pereżempju. F'dawk l-iskejjel u jiena I was lucky għax kont qed nagħlem waqt żmien il-COVID, so kelli kun li l-maskra ma' wiċċ il-ħin kollu, so il-piercings ta' mnieri ma kellix għalfejn aħbihom. Right. Imma meta kien għadu qed jaqb it-temp, I mean jiena ħanilbes t-shirt u kienu kun hemm teachers oħrajn li għandhom tattoos u kienu jilbsu dik il-fake sleeve color, like skin color. And I'm like, girl, I'm not about to do that. Għaliex, jiena ma nistax nifhem x'inti tallimhom it-tfal. Jekk titġiel li t-teacher li qed tallimhom irrelevanti tal-kapaċità tagħha bħala għalliema u kemm brava fis-suġġett u kemm tiġbed l-attenzjoni tal-istudenti għax dik hija importanti għax aħna l-kol konna studenti u nafu ir-realtà li ġili kollok teacher li titkellem kemm titkellem u anke inti bħala student tipprova kemm tipprova
It's not clicking, It's no? not clicking, It's not it's not clicking. clicking, and it's not happening, innit? So, dik waħda. U t-tini ħaġa hija x'inti tallimhom it-tfal jekk qed tipprova li t-teacher tbiddel mini, aħbit tattoos, neħħi l-piercing, tagħmel xarek hekk, ilbes hekk. Inti qed torjhom l-tfal at the end of the day li d-diversità m'hemmx posta Jien għandi fis-soċjetà. attitudni pjuttost, I mean, it will come to as a surprise to no one, li għandi attitudni pjuttost laxka minn dan il-lat, speċi anka jina fl-istennija li n-nisa meta jmorru xorri jdu jagħmlu l-make-up, jew affarijiet hekk, speċi affarijiet hekk vera narhom bla sens, men. On to my next point, mbagħad ħdimt ukoll fl-awtorità tax-xandir. Meta kont l-office, I mean, kienu qalu li preferibilment taħbihom it-tattoos, imma again, jiena fis-sajf ma kontx noqgħod nagħmel effort li naħbit tattoos. Jiena kont inqis. Naħsibx li għandek fl-opinjoni tiegħi. Eżatt, jiena kont inqis il-valur tiegħi bħala impjegata fuq kemm kont nagħmel xogħol li tajjeb u xogħol li tajjeb kont nagħmlu għax kieku ma kontx irrelevanti għandix tattoos jew le kienu se jiġbdu lil attenzjoni. Kunċett, tkejjel Il-kapaċità fil-post tax-xogħol B'kemm għandek kemm tattoos. tista' actually lekku ħanejt Kemm actually tagħmel kemm actually xogħol so tagħmel as xogħol, opposed to x'kunċett. anything else. U mbagħad ta' fuq is-CEO kienet qalt li ma jekk xi darba jkollok presentation aħjar taħbihom. First of all, I was not in a position in my job at the time to ever give presentations. So I was like very bamboozled and confused. Għaxin I was like, I did not sign up to present on your behalf. That is not my job. And I That's will. suspicious. Eżatt, I will in no way be prepared to do that. Għax dak ma konx like ma Ma konx. kienx kompetu li kien imniżżel. U kienu batulna darba ċirkulari biex ifakruna id-dress code u hekk. In generally, like, it was frowned upon to wear jeans. I found a loophole. I'd wear colored jeans. Okay. U ma kienu jgħidu li xej, Aha. għax kienu jaraw lela, jew kannella, jew. Jgħidu, dak mhux Eżatt, jeans. literalment, so I'm like, Workaround oħra tuża chinos minn flok. eżatt. Għax ħadd ma jgħid xejn kontra Eżatt. chinos, to be honest. U għall-irġiel kien hemm sezzjoni vera żgħira where basically all they highlighted was li jekk l-irġiel għandhom daqna they need to keep it well kept. Mbagħad għan-nisa kien hemm xi 3 paragrafi. How do you define that? Eżatt, How do dik you waħda. define well Għax kept? number one jiena ġieli rajt irġiel Għax tista' tkun b'daqna vera daqna daqs twila, Kristu imma eżatt, u tkun kun well miżmuma kept, sew. eżatt. Imma mbagħad għan-nisa kellhom klawżola ta' ċirka 3 paragrafi mill-inqas fejn iddiskutaw x'jistgħu jilbsu, kemm jista' jkun skullat jew qasir, kemm jista' jkollhom make-up, kif għandhom iżommu xarhom. And I'm like, girl, jien inqum u nilbes u għandek xorti li nagħmel hekk fis-sitta ta' filgħodu. Toqgħodx tażillix nilbes u ma nilbis ukoll, like qed niġi nagħmel xogħli u mur id-dar. Naf li hemm As long as I'm decent, x'inhi l-problema? Naf li hemm ċertu mbagħad diskussjoni li għandha ssir dwar persuna kif tidher quote unquote diċenti u koll fil-virgoletti preżentabbli. Imma ma xax nidħol aktar fuq dik għax jiena nixtieq noqgħod il-perspettiva li kemm tilbes make-up, x'imsielet għandek, x'tpenġijiet għandek. Għalija ma narhomx iħollu u jorbtu mal-fatt li tidher preżentabbli jew le. Eżatt, u jien l-iktar ħaġa li taħraqni meta tmur għall-interview u jarawk. You know what I mean? Like jaraw li għandek it-tattoos, jaraw li għandek stil forsi naqra alternattiv in comparison to the other people at the office. Jaraw li għandek ċertu espressjoni personali tiegħek fiżikament li it doesn't fall in line with what they're used to welcoming at the office. Jażluk xorta. And then jipretenduk li timbidel biex darba oħra men jekk id-dera tiegħi tagħtek daqshekk disturb u like dejqitek daqshekk. Den, għalfej offrejt il-bicċa xogħol lili? Għax ikunu jridu x-xogħol, dak sinjal li mbagħad hekk intu. Jarfu li int kapaċi. Jarfu li inti kapaċi Ija, tagħmel imma dak dak ix-xogħol, għandu allura jkun mbagħad il-mod kif tidher, biżejjed. Għalfejn mbagħad timponi Eżatt. dak l-istandard. Eżatt, ġifieri jiena meta Jekk ġejt. m'għandux iħollu jorbot mal-kwalità tax-xogħol Ekku. li qed tiġi prodotta. Ġifieri jiena meta ġejt tal-interview rajtni kif dirt u ħsibtni kapaċi għax-xogħol, but now that I'm stepping into the office every day, suddenly the way I dress and the way I look is in some way correlated to how well I'm going to be doing my job. I think Jien not. onestament, psikoloġikament jekk inkun f'pożizzjoni fejn irid nikkontrolla il-mod kif nirid daqshekk għax naf illi fl-opinjoni tiegħi ffondata fuq xi ħaġa bażwija. Ħaddejja il-ħaxaħat ukoll dik l-impressjoni. Imma aktar il-fatt li mbagħad jiena kwalità tal-xogħol li nipproduċi ħatinżel. Għax jiena mbagħad ħammur hemmhekk kontra qalbi għax naf illi Mdejja. ma nistax nippreżenta ruħi bil-mod kif nixtieq. Ekku. Ma rridx ninstema' jisni batitudni intitolata lanqas ta' imma ma naħsibx li hija kwistjoni ta' intitolament li ngħid il-mod kif nidher m'għandux xogħol jorbot ma' xogħol nipproduċi. Mhux hekk. Aħna ngħid ħaġa oħra biex nerġa' norbot naqra mal-kwistjoni tal-għadliema. Fil-konfront tal-istudenti naqa' spicy take ma nafx taħseb, imma jekk jiena nara tipo għalliem
li għandu like mifquħ tattoos u għandu ċertu stile li jgħanidu alternattiv. It's more approachable. Jien aktar nħossni approachable, aktar nħossu approachable u aktar naħseb ħanati kasa xnejt, oh, they're cool. Ija, jiena. Poġġi li l-nifsi fi-żarbun li kelli taċatta jina 12 sena. Ma You know kellekx, what? you don't That's even a need, vibe. you don't even need to put yourself in that situation, għax jien ngħid għalija, I do look back on my experience, speċjalment meta kont għadna fis-sekondarja, fejn l-iktar teachers li kont inħossni komda magħhom u l-iktar teachers li kont nħu pjaċir fil-lezzjon tagħhom kienu teachers li kienu quote unquote naqra alternattivi fid-dera tagħhom. Naqra iktar żgħażagħ, they looked cool for the time, you know. U anke jekk mhux id-dera tkun alternativa, il-konfront tagħhom mal-istudenti jaf tkun alternativa. Imminti awtomatikament bħala teacher, għax jien dejjem l-istess der ġibt ruħi bħala teacher, imma meta jkollok grupp ta' studenti li qed juruk li m'hemmx interess, Umbat versus grupp ta' studenti li they're really into it, l-atteġġament tiegħek irrilevanti ta' kif tidher ħajinbidel fil-klassi. Okay? Jiena dik li kienet vera taħraqni meta kont tal-liema għaliex kemm il-darba il-head kienet iddaħħalni fl-office isma' tilbis dak il-jeans, isma' tqaxxarx rasek. First of all, I found it so annoying that they were evidently like pointing it to me għaliex kien hemm teachers oħrajn anka li huma nisa li kellhom like shave pjuttost viċin tal-qurja ta' rashom and I'm like I'm the only one and let me tell you why I know that they didn't tell anyone else. Għax meta qalti li għattilet darba I was like honestament bir-rispett kollu, faċċata tal-uffiċċju tiegħek hemm il-klassi tal-pre-grade u l-leader tal-klassi għandha xara maqtuħ super iqsar minn tiegħi u għandha close shave. Tafx qalt li qatt ma rajta. Girl. Yes, Mimi, one of your own employees u qatt ma rajta. Qatt ma rajta. Girl. U kont ninħaraq ukoll. Ma tinħaraq imma, xi skuża bażwija. Kont ninħaraq ukoll għax teachers irġiel li ma kunux teachers tal-PE, kienu teachers għal-mod tal-kelma tal-physics jew ta' whatever else, kienu jiġu bit-tracksuit. So dan jista' jiġi bit-tracksuit, imma jien ma nistax niġi libsa jeans. Mela ċetta tiġi tipo b'dublet li alla ħares tipo imur ola mill-irkoppa. Eżatt. Imma ċali jista' jiġi jiswadu kemm mar padell, u mbagħad baqa' ġej ix-xogħol. You know what I mean? Mbagħad baqa' ġej, you know what I mean? And it's like u jiena, that's what pissed me off as well, because my students were evidently interested in my lessons. Jiena kont pjuttost impressjonata bil-fatt li kont hemm tfal ta' 11 u 13 sena, it-tip ta' diskussjonijiet li kienu jinħalqu fil-klassi, and I was most happy about that. U sinjali x'kienu jħossuhom komodu miegħek. Eżatt, u I'm quite happy about that, għax naf is-sitwazzjoni tagħna bħala studenti kif kienet, u naf kif għada li l-istudenti mhux dejjem iħossuhom komdi esprimu l-ħsibijiet tagħhom fil-klassi. L-istudenti rrid ikollhom xi tip ta' fiduċja. Eżatt, fl-għalliem, eżatt. F'dak li jkun qed jallimhom. Għax inkella mhux ħajsprimu ruħhom, ma ħosshomx komdi. Eżatt. Dik ġa battika ta' sħiħa. Eżatt. Biex dak it-tfal ġolhom jitkellmu. Eżatt. U jaqsmu x'qed iħossuhom, jiġifieri. U fil-Parents Day kienu qaluli ħafna parents li tipo tfal tagħhom fis-snin ta' qabel, fis-snin preċedenti, jew ma tantx kienu jinteressaw ruħhom fl-Ingliż, jew ma tantx kienu imorru tajjeb għax ma tantx kellhom teachers li idaħluhom daqshekk fil-lesson taf kif. And I'm like, okay, so all this good feedback, my students are doing well, imma jiena nibqa' l-iktar teacher mistmerra għaliex meta fis-sajf tkun l-isħana nilbes t-shirt li tattoos li għandi mill-minkep l-isfel għadhom jidru u għax għandi xari taħt imqaxxar. U dik li tinkazzani għax qed ħares li l-mertu dak li jkun mhux qed tara r-riżultat li produċa l-fatt li qed jiġbed l-attenzjoni ta' tfal, il-fatt li qed toħloq dal-ambjent fejn huma jħossuhom komdu biex jitkellmu jiddiskutu. And qed tal-xi raġun il-fatt li għandek tpinġija ta' bastiment il-problema. Dik qas kienet għadem. Fuq idejja meta bdejt nagħlem l-iskola jien kull ma tkelli daw it-tnejn. Bum, bum. Dawk biss. Dawk biss. U kont nagħmel. For reference, down like klim. Klim. Kull muma klim. Like not even 5 centimeters each. Dawk ħolqu daqshekk. Għax kont nagħmel, ovvjament I would make sure that at least qed nilbes t-shirt li għattili sal-minkep. Ovvjament kont nipprova ma qażżiżix men. You know what I mean? And they still picked on the stupidest things, man. It's like dilħin kollu tħares lejja, edha, like thanks, I'll take the compliment. You know what I mean? Eżatt. Le, men, vera ta' dak il-ħoss. Vera ta' dak il-ħoss. Jiena meta kont inqum kull jum fil-5 ta' filgħodu biex noħroġ kont inħossni hekk. Meta niftaħ il-gwarda robba biex nipprova nara x'se nilbes. Kull filgħodu jiena ngħid. Literalment. Jekk trid nistgħu niddiskutu tattoos fuq aspetna aktar pożittiv ukoll. Għax naħseb faċli li naqbdu mal-istigma u il-konnotazzjonijiet negattivi li għandhom it-tattoos.
Imma nistgħu wkoll niddiskutu kemm hija ħaġa hekk. Ma nafx sabi espressjoni. Kif tesprimi lil kien nifsek. U dik vera, dik ir-raġuni għalfejn dejjem ninġibet lihom. Issa naf li hemm ħafna nies li jħossuhom skomdi bl-idea li għamlu tatu għax jgħidu dik għal dejjem bla bla bla. Well, hija dik parti mill-esperjenza li qisek. Jiena taf xnejt vera ħossni antipatika, imma meta xi ħadd speċjalment ta' eta 50 plus jgħidli għax it-tatuż għal dejjem I'm like anka żwieġek u wliedek. So, what now? And you made that choice consciously. Kemm ma jġibx divorzju. Well, you know what I mean, imma like għaw ħafna affarijiet li once you make the choice it's forever. You know, like girl, what fuq qiegħda fuq kollox mhux fuq hekk x'għandha tagħmilek differenti. Affarijiet oħra li huma dejjima. Eżatt. Fl-aħħar mill-aħħar. U l-qiegħda fuqi jiena nħoss li min intellef lil ħadd. Għax mhux qed niġi bit-tatugan mixawl loaded with ink għalik like niġri warajk f'nofs strada sa biex nagħmilek tatu, okay? Like fuq qiegħed nagħmilha. Like what's the problem? Vera, għalija jiena l-ewwel tatu li kont għamilt kelli 18 u niftakar ma doffi, kont mort għand Rebecca Bonacci. U Rebecca, God bless her soul, vera, well, one talent li għanda u tabarra minnaw, imma jina kelli il-goal, the audacity, the gumption, all of the words. All of the G's. All of the G's. Li għamur fuqa, like, one, peress li kienet l-ewwel tatu tiegħi kelli xi 100,000 f'idejja f'salt. Ija. U that was already a red flag, għax tipo, okay, nużaw like id-deja wahda jew tnej għal-kull tatu, but anyway. U actually provide namel like sketch ta' kif ritta jiena. Looking back, I'm like, kieku kelli dak il-sketch fuq ġismi, mela mbagħad vera ngħid, okay, I'm anti-tattoo now. Imma i irnexxiela tikkonvinċini ma nagħmilx dik għamlet li desen ieħor. U I mean, okay, Mux eżatt kif ħsibta inti. Mux eżatt kif ħsibta jiena. Imma l-input tal-artist huwa vera importanti. Le, l-input tal-artist importanti ħafna. Nixtieq wkoll illi forsi dak iż-żmien jiena kelli aktar maturità f'kif stajt navviċina dell-artista tat-tattoos. Għax anka l-fatt li mort sketch li għamilt jiena u kważi qasbis kont lest nagħtiha spazju għall-artisti tagħha, speċi jiena issa nfittex l-artisti għall-istir tagħhom u x'jistgħu joffru għal dak li nixtieq jiena. You know, mhux nipprova nimponi. U nixtieq li ħaġek pereżempju kienet aktar konċef moħħi meta ġibt l-ewwel tatu. Ma xorta waħda ma jiddispeċini xi parti mill-istorja tiegħi. Jiena naf li ħafna nies li at some point fajjithom forsi għandhom tattoos li ilhom li jagħmluhom minn mindu kienu iżgħar jiddeċidu li jnaħħuhom jew jagħtuhom. Jiena issa forsi għax għadni żgħira u like inni kemm 6 snin biss nagħmel it-tattoos għax jiena l-ewwel waħda li għamilt meta kelli 20. Jien ukoll like reġa' bdili jien għamilta Dublin waqt li kont Erasmus. I came back from Erasmus shaved, tattooed and gay. Insomma, u l-ewwel mort għamilt il-consult u rejta disinta xi ħadd ieħor li kont rġajt ħloqtu jien biex ikun differenti and she agreed to do something along those lines, like she was gonna do it. Imbagħad ġematej wara, halfway like through the progression of time until my appointment, reġa' bdili, and I got something that I'm really, really happy with. So dik naħseb li hija normali, especially for your first tattoo li jisu jerġa' jibdielek, like you change the idea a couple of times. Imma insejt x'kont qed ngħid. So true. Verament. Jiena Ara, ma naħsibx li ftakart. Ma nafx, I don't think it resonates with me, at least for now, dil-ħaġa that you regret tattoos. The way I view them is, anka jekk għamiltom meta kont tip ta' tattoo. Ija, okay, fair. Għaxek tipo taf, ġili rajdak il-ritrat li kienet dur tal-bird life. Girl. And on that lovely note, l-episodju għataw. Bazzikament komplejna diskussjoni dwar tattoos li mhumiex xirqa jew saħansitra jistgħu jkunu ta' offiża, pereżempju min iġib simboli nazisti, u diskutejna ovvjament li l-artisti għandhom kull dritt li jirrifjutaw dan it-tip ta' xogħol. U tħallna ftit żejra wkoll dwar l-etika jew xi ġifieri li taħdem bħala artist. Mbagħad fil-qosor tkellimna wkoll dwar kif ħafna artisti diġà ikollhom sfond artistiku, xi artisti tat-tattoos ikollhom sfond artistiku qabel ma jitlu fil-qasam ta' tpinġija.
Umbat eventualment jibdew jispeċjalizzaw f'dak il-qasam. Tkellimna wkoll dwar għalfejn in-nies iġibu tattoos, jiġifieri hemm ħafna nies illi jistennew li t-tattoo bil-forsa tkollha xi ħsieb warajha, imma sempliċement xi nies jistgħu jġibu tattoo għax iħobbu l-estetika u d-design u mhux bil-forsa tkun hemm xi rabta profonda marbuta ma' dik it-tpinġija. Mbagħad ftaħna ftit ukoll dwar kif ċerti stili ta' tattoos għandhom konnotazzjonijiet differenti imma li kważi dejjem ikunu konnotazzjonijiet negattivi. Pereżempju l-Baħrin kellhom stil tradizzjonali li sar assoċjat magħhom. Mbagħad hemm ukoll tpinġijiet realistiċi, pereżempju naf li tagħmel ġibija ta' tarbija jew Kristure mal-pexxul li għandha tendenza tiġi assoċjata mal-ħamallaġni. Mbagħad hemm l-assoċjazzjoni wkoll ġenerali ta' tattoos mal-ħabsin. Dawn aktar kienu osservazzjonijiet milli diskussjonijiet profondi ma tħallniex fuq dettal imma aħna tnej li aħna miksijin, so l-attitudni miftuħa tagħna lejn it-tattoos pjuttost evidenti ngħidu hekk. Insomma, għalaqna bażikament billi jedna li Malta naħsbu li hawn xena tal-ġen ta' artisti u hawn ħafna talent u stili differenti, u għalhekk xtaqna nagħmlu shout-out lill-artisti ta' tattoos favoriti tagħna fosthom Kim Kauki ta' Modern Tribe, Rebecca Bonacci ta' Oddity, Mr. Long Tattoo ta' Last Port, Upward Spiral Lisa fuq Instagram u Kit Mikallef ta' Rastiki. Dak kollox, grazzi ħafna u naddu għas-segment li jmiss. Mr. Winyakurt, I have some news to break to you. Eid li qalbi. I'm pregnant. Btew min? Ma nafx jista' jkun. Kif taf li huma tiegħi? Għax miegħek biss irqat. Lalla xi dwejja għandek. Well, you got the good deal, what can I say? Winyakur Pregnancy Services. ċemplu s-safu 9999. Ma l-10 baby terbħu ħarja fost il-lizza. My name is Zaharin. And I built Mercury Towers. Listen, about that. And I dipped before it was actually completed, but anyway. Listen, ma tiex tur ta' xil-construction u Malta l-xiraġuni d-dum 600 Listen, sena. maybe it was for the best. Yeah. Okay, Mercury Towers, thoughts and opinions. Thoughts THOTS. Grazzi tal-segwejtu l-ħas mal-Bass. Tiġadni għallum, tiġadni għallum. Xaħat rib tiegħi. Xaħat għafdel Zoe. Louise Taħdem Gott. flimkien ma' Mercury Towers. So, I kind of feel a bit bad slagging it off. Le, I don't want to slag it off. il-kunċett li kunem skyscraper. The only two things I want to slag. Jena nobot xi rappresenta. The only two things I want to slag u li l-ammont ta' żmien li ilu jimbena plus għadu issa, like li tipprova timxi minn dik it-triq ta' Paċeville huwa orrur. Memx bankina. Dik it-triq kienet orrur qabel. Like meta ġieli ngħaddi bil-bass, Mercury speċjalment Towers. meta kont għadni naħdem stagecoach u kont nitla Pembroke, like meta l-bass kienet tgħaddi minn hemm kien jaqbadni ansjeta għan-nies pedestrian men. Biex tipprova taqsam hemmhekk. It's like a challenge. U ġib iż-żejt. Squid Game is real. Verament. I mean, u also il-fatt li Itelqu 400 persuna, provaw jaqsmu triq, un bat min like jibqa' ħaj. Jirbaħ like Zarbun man Urban Jungle ta' Mercury Tower. jinko ħanejt like forsi blowjob shot. Wet pussy mat jumbows. U anka l-fatt, man, no, look, skyscrapers, I appreciate that. However, Malta ħna zarwis. Jiena tanti l-ni espost għal Mercury Towers issa, li issa just rassenjajt ruħi għet naċċetta l-fat li jem skyscraper. Skyscraper. Ħalli li kompletament jirrovina l-veduta mill-belt. Estetikament l-istruttura sabiħa, I'll give her that. She is bella ħaddit. Waħda mhix kera. Ija, imma like il-fatt li timbela men u aħna t-torq tagħna hekk wisq dojoq. When are we gonna understand the fact that we are the size of a speck of dust? Aħna ma ninstabux fuq ħafna mapep. Tipprova. It's funny you should mention that. Dal-page fuq Reddit, ma nafx page. Conspiracy theories, Malta. Le, board, jew xini. Forum. Maps without Malta. In-nies ġast itellaw ma' pepe li ma jpoġġux il-Malta. Valid.
Tantem ma pepri Considering li għamluha. sabuna daqshekk nies, it's also kind of disrespectful. Verament. Like you come here and exploit our people and resources and for what reason? Aspinġejtuna fuq il-mappa! Today I'm eating with the soundboard. You are. Thank you. Erika and Jandrik And Lisa, eat beware. your heart out. Jiena il-kunċett li hemm post daqshekk, jiena aċċettajt il-fatt illi Tasliema u San Ġiljan saru Cities. City Tista' states. sejħilhom hekk men, għax Look, like, yeah. tantem densità ta' nies, tantem attività li ngħid sa ċertu punt ma jdejaqniex il-fatt illi dik it-tip ta' attività hija ngħidu aħna Ikkonċentrata, miġbura u konċentrata f'dawk il-postijiet. Jiena mbagħad fejtħol proġett bħal Mercury Towers li jdejaqni U il-fatt għalfejn illi mhux- tant huwa proġett li jipromuovi il-kapitalizmu sfrenat, dal-konsumerizmu sfaċċat. Ma Malta, like, we are naf li dak sluts for il-modell, capitalism. naf li dak il-modell ekonomiku tagħna, imma just ejjejt. Well then, ejjejt. have a nap. Thank you, I might as well. Għalfejn mhux Jupiter Towers? Jew Venus? Period. Yo, Bħad your diska- anus towers. Eżatt, jew Pluto, the Forgotten King. Well, dak mux pjan. Għalfejn għażilna Mercury, għalfejn għażilna l-Merkurju. Saqs iż-żaħa ħadin. Well, ma Zaha. nistawx. Għax mietet. Inti għet li, ma konċ naf. Ma konx taf li mietet. Le. This was so like, kien ħafna ċajt morbidu, like palmedna fil-bidu tipo, oh yeah, you know, tajjeb li marakx Well, intek dal-oxxenita. tagħmel dawk iċ-ċajt morbidi. Ok, għafast soundboard darba l-lum, ħaqek premju. Anyway, Anyway. xieħsibijiet għandek aktar fuq Mercury Towers? Nipreferi ma jkollix. That's it. Period. Well, inta zurtu pala brudatina xo xaġa rridu nejdu. Inħobb li hemm Wenzaw Asian Market diħ. Wenzaw U dak mux Eats. parti minn U sa Mercury fejna fjen Towers. tal-Mosta għandu l-boba bar u għandu il-hot water dispenser biex tkun tista' tikol il-noodles on location. That's Bħal very... Korean convenience That's very convenience slay. store. Eħx darba morru. Like dak il-fat nifsu naħseb nishtiq immur. U to be għandhom honest. snacks vera tajbin. Aħja, mur, id pjanaw. Morru. Slay. Morru. Ija. Grazzi ħana sejrin Wenzaw Asian Market tal-Mosta. Intom għamlu li tridu. Speaking of il-Mosta, Eh. is-siġar, Oh, dik yeah. mhux oħra. Dik nasab għama ħaqqix brudatin, dik nasab ħaqqa tezi. My God. So Girl. rude. Id-dejat. Mi ma konċet nantiċ par ħent kalmu fuq tal-Mosta, so issa just like, meta Għandek bżonn semmejta, tuħu sospiri. għandi bżon nieħu like 5 nifsiet il-ġewwa u ninġabar qabel ma ngħid l-opinjonijiet tiegħi. Riċentament kont qed nitkellem mommi men u kemm jien loki għajjura li l-ġenerazzjoni tal-ġenituri tagħna ma kellhomx dal-istress men. Ma kellhomx dal-istress. Like their major stress was get a job, get a husband, make a family. Oh, what I'd give. Li ma jkollix inqum kuljum u ngħid jien ħanasal ix-xogħol. Is-servizz ta' trasport pubbliku ħajreġi. Ħanara siġra, ħajkolli ossiġnu. it-tessut tal-univers ħajċarra quddiemi. You know what I mean? Ħannibqa' ħajja Imma sa do you tmiem resonate il-ġurnata. with this feeling? Iva u le. Xieġifri le, għax inti Għax- għatta nofsħajtek barra, we get it, Mr. Worldwide. Imma parti ċajt, għax naħseb, ma tantx nista' nitkellem fuq dal-fatt għax il-fatt li jiena li ma nqattajx Ma nqattajx. Il-fatt li ma nqattax dawk il-sijat sħaħ fit-traffiku Ma ibidlu li jqabdekx brуда. kompletament il-perspettiva għax meta nkun Malta. Tuħu pjaċir. Naħdem l-aktar mid-dar u Mhm. jekk ħajkolli bżonn immur x'imkien, minix daqsek marbut mal-ħin, daqs li kiko sejjar għax-xogħol. Yeah. U dik tagħmel differenza kbira għax naf jekk nieħal fit-traffiku iva ħan indanna imma speċi mhix ħataffettwa l-prestazzjoni tiegħi tax-xogħol. Mhux ħajkun hemm xi ħadd For jgħidli sure, man. x'izzik. Għax l-ammont ta' tagħmel. drabi, speċjalment meta kont għaddi nasal naħdem f'uffiċċju, li nasal bin-nervi u bidwejja, mhux għax qomt b'wirda ta' ħażina, imma ġastax mill-bidu il-ġurnata bdiet zoppa men, like jew m'għaddiċ il-bass, jew ġiet mimlija, jew weħilna f'ammont eżorbitanti ta' traffiku li literalment sakemm indum fil-traffic nista' nikteb teżi. For context Well, li maybe you nikteb should. it-teżi 3 snin biex intikom Tibqa' idea kollha ta' fuq kemm indumu tal-linja. fit-traffic. You know what I mean? And it's like, Ija. dan huwa stress li aħna naħseb l-ewwel ġenerazzjoni f'Malta li qed naffaċċjaw daqshekk intensament. L-in partikolari jattejt ta' Dan l-istress men tal-ħajja f'Malta, anka l-fatt li nħoss li bħala ġenerazzjoni ma tantx għandna prospetti għaw Malta, il-fatt li il-maġġoranza il-xogħol ta' is-sibti jiena, mhux speċi jien ngħix Malta ma jien naħdem mhux barra. neċessarjament ħabba xogħol laqqas. Anka prospetti ta' Anka kwalità ta' ħabba ħajja, hija mela. li tgħix indipendentament. Le, rozza li jekk tipprova tfittex post Girl, tiegħek for stess. real. Jiena naf nista li ta' tagħna li jgħixu waħedhom, imma waħedhom at what cost? Għax like,
iridu jsibu roommates. Aħna Għaliex ma qegħdin- taffordjax. Aħna qegħdin f'dal-istat ta' kapitalizmu tardif. Helplessness. Fejn apparti illi aħna l-Martin stess qegħdin batu u mbagħad tara dawk il-ads kollha fuq Facebook jirriklamaw kmamar f'appartament għall-Indjani li ġew jaħdmu hawnhekk diġà qegħdin jaqilgħu ċiċri, f'mod sfaċċat jirreklamaw il-kamra tas-sodda tat-tifla. Post li suppost qiegħed xi 6-7 min nies ġo fih. Imbis-serjetà, dil-ħdura men. Li kull ma Kulħadd naraw żaqqiq, il-flus. ħafna U kif żaqqiq. nxaħmu l-but u x'naf jiena. Greedy! You know that I'm greedy for 6-room apartments that is actually a 1-bedroom apartment. Jena tiqpa tixel f'moħħi ħafna dik l-istorja ta' ftit xuriru ta' xi appartament li kien qed iraqqat fih 40 persuna, each paying between 200 and 250 euros. Jiġifieri Jien nara da reklami stess sponsorjati fuq Facebook. Narhom stess sfaċċatament reklamati qudiemi. hija men, and it's like U come m'hemm on now. ħadd li qed jieħu azzjoni possibbli. Naqa' mitlufa l-kliem għax spekxi tant astaddi minn moħħi dil-ħaġa li xaħat jista' jkun daqshekk krudili. Għax dik hija krudeltà. Fl-aħħar Hija, mill-aħħar mela, li dawn x'in-nies in-nies jgħixu ġenwinament. bħall-annimali. Isa aħjar taqbad tops ilhom f'wiċċhom għax naħseb turihom aktar rispett kieku. Ija, u nħossu koll li naħseb aħna konna ġenerazzjoni li aħna u nikbru irrealizzajna li nixtiequ ngħixu indipendentament, li nixtiequ nkunu parti minn dik il-bidla fejn mhux neċessarjament it-tfal ħabba l-kumdità li għandna università waħda, pajjiż żgħar, eċetera, eċetera, li nniqpaw mal-ġenituri. Jien inħossa dik li nixtieq naqra indipendenza, li nixtieq nkun kapaċi inħallas l-affarijiet bħad-dawlu l-ilma waħdi men, għax onestament m'għandix idea. You know what I mean? And I'm like, we are the generation li xtaqna namlu dan imma li ma nistawx. Minkejja li għanna xogħol, minkejja li studjajna, minkejja li kapaċi kieku rridu, imma il-sitwazzjoni f'pajjiżna mhijiex qed tittina dik l-opportunità. Biex norbot naqa' ma' meta ftaħna diskussjoni wet iva u le, meta bdejna niddiskutu li aħna dil-ġenerazzjoni qed naffaċċaw dar problemi ġodda iva, dawn huma problemi uniċi, mhux uniċi, imma huma li jikkaratterizzaw din il-ġenerazzjoni. Jien minn naħa l-oħra nqisu wkoll il-privileġġi li għandi li tara bejn din il-ġenerazzjoni, il-fatt li ngħix f'dinja interkonnessa bid-diġitalizzazzjoni, t-teknoloġija. Yeah, for Dawk l-affarijiet sure. napprezzhom, imma mbagħad inqis in-naħa l-oħra li speċi minn naħa At what waħda cost? imxejna l-qoddim, imma minn naħa l-oħra Jiena toħossi- jiena vera nobot il-klixé tipo konna aħjar meta konna qar. Qar. Nifhem is-sentiment ta' dawk in-nies, jiena dejjem nipprova napprezza it-tajjeb li għandi f'din il-ħajja, imma fl-aħħar mill-aħħar iva x'dawn huma problemi li għalkemm naħseb aktar faċalija ħanejlek li nifoka fuq il-pożittiv għax qed nitkellem minn pożizzjoni privileġġjata kif qed ma naħdimx Malta, naħdem barra. Meta nkun Malta il-ħin li nqatta' d-dar nista' nqattaw naħdem, m'għandix bżonn noqgħod imur post ieħor. Ta' fint? Daw l-affarijiet kollha, jiġifieri m'għandix dik l-esperjenza lanqas li nista' ngħid dawn huma parti mir-rutina tiegħi. Għandi l-fortuna li għall-biċċa l-kbira qiegħed nevitom, imma xorta anke kieku biex nasal biex nikriposta lija stess. Again, ħol xarek u ġib iż-żejt. Men, għax u speċi- like, kelma tajt li, per eżempju, l-xi ħbib tiegħek li tħossok komdu magħhom u tipprova tikkonvinċihom tgħixu flimkien. Imma il-fatt li titfittex ir-roommates, men, like naf nies li jfittxu nies random, like forsi expats li ġew jgħixu għaw Malta għal-fili ta' studju jew xogħol. First of all, they're temporary. Jien waħda mill-ex kollegi tiegħi fl-uffiċċju fejn kont naħdem, every so often kien ikollha tfittex roommates ġodda. And living with strangers, how does that make sense meta inti għandek il-kumdità tad-dar, tal-familja? You know, Mhux like, I ħatfittixa. get it li forsi jent mill-mellieħa jew minn Witteline jew mill-rendi minn postijiet naqra maqtuħajn li jekk tkun tgħix x'imkien iktar ċentrali ħajtek tkun iktar easy u konvenjenti, però meta nanalizza s-sitwazzjoni, nippreferi ngħix mommi milli ma xi ħadd ma nafx minnu irrid inqatta' ftit ħin miegħu biex nara x'tip ta' persuna hu. Jaf ma naqblux Le, u jkolli jaf niċċaqla ħafna aktar jonkeċċililu, komdu, you know what I mean? Like, Eżatt. at the end Apart of the il-fatt li day... ambjent trabbejt fieha. Eżatt, hemm ħafna familjerità, hemm ħafna kumdità, ma niddejjaqx nagħmel ċertu affarijiet bħal ninħasel, like meta kont ngħix ma' roommates, man, speċjalment meta kont Erasmus, vera kont happy li kelli bathroom għalija because it's like so annoying li like forsi hemm shared bathroom fej waqt li qed juża xatt ma tistax tuża inti, jew like konxja sakemm ħadd qatta' ħin hemm ġew għax għandek ir-roommates għandhom bżonn jużaw ukoll, and it's like
That makes me feel like I'd be super stressed. To be fair, dawkom kol jistaw effeġġu meta tkun tgħix mal-familja wkoll. Jekk tkun tgħix f'dar Ma nafx jiena forsi mbagħad minn dak il-lat għandi wkoll naqa' privileġġ għax jiena ngħix ma' ommi Ma għandek sens ta' familjarità Eżatt, aktar, and ovvjament, we're very mal-familja, comfortable ġifieri. around each other. Yeah. Plus, għanna l-kumdita li xorta għanna żewġ bathrooms, so jekk kulħadd ikollu koko fl-istess ħin, kulħadd jista' jagħmel koko faċilment. Ekku. Iva. Illum qed nirrekordjaw id-dar tiegħi weda ommi in the neighboring room tismani nitkellem dwar meta nagħmlu koko flimkien. Meta jissinkjaw, l-imsarin jissinkjaw fl-imkien. Competition. Eżatt. The race is on. Race? Let's ride. Dun, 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 dun. Anyway, Naħseb dak is-sinjal li għandna nagħlqu il- intom ġieli għamiltu ħarja fossilizzata. Oh my god! Terġax tiftaħ dak il-kapitlu. Jiena kont qed nedit podcast li Tal-ġimgħa l-oħra. li jiġi tal-ġimgħa preċedenti il-bieraħ. L-ammont ta' drabi li kellha nisma' diskussjoni dwar ħara fossilizzat. Grant kont qed noxa u Bid-daw. nilekx fil-kamra tiegħi waqt li neditja. Imma issa jgħid daqshekk skatoloġija. Trid immorru nsifru narawha Min? il-ħarja. Ejja tlaqna. U mbagħad imur Lester ħalli naraw dak il-rire li sabuħ fil-parking. Fil-parking lot. Ija, dak rajtu actually. Okay, Mr. Yeah. Worldwide, Mr. Culture. Thank you. Illum vera ġobni da Il-persuna li kienet tħaffer fil-parking u f'daqqa waħda Sabet sabet re. re. Anyway. Ma xirija ta' €100 tirbaħ. Re. Anyways. Ma kull €100 li tonnu fuq il-pavi ħajtuk skeletru ta' Re? xismu għaw dak ta' Malta. La Vallet. La Valet. Rrit naħseb flek. I-blenkjajt kull gramma sur għatkalna. Hompesh. Hompage. Ma nafx iktar. Jimenez. Okay, that sounds like a Winjakur. disease. Għandek Jimenez. Jandu Winjakur actually. You know, I got out of a bad case of hompesh last week. Daw kienu nisa ta' daw l-irġil li suppost ħadu vaw li ma jkollhomx sexual relations. And they're like, yeah, I just had hompesh I yesterday. just got hompesh, yeah. I just got winjakurted. Girl. Anyways. Grazzi for real tal-li segwejtu l-ħass mal-bass, jiena ħammurni kollu brodu tommi. Yeah, vera ċetat, vera tafta mal brodu tajjeb. Jina hopp il-brodu. Mistek tiġi nieħdu brodu fl-imkien. Għadak għamlet il-ġemma l-oħra ummi, I've gotten this... Your brodu fix is... Il-kwota ta' xar tal-brodu ġit mill-ħuqa. Ciao. U bye.